Qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2008, Gonzi-Pien kien wieħed li se jiġġieled id-deficit, tant li dan kellu saħansitra jinbidel f'surplus. Id-deficit kellu jinżel għal 70 miljun euro, iżda fil-verità sploda l-fuq. Minn 87 minn flok nisel għal 70 tela għal 268 miljun euro. U nofs dan id-deficit jiġifieri 130 miljun euro għal Joseph Muscat sar matul il-ġimgħat tal-kampanja elettorali tal-aħħar elezzjoni ġenerali. L-istess għad-dejn ta' pajjiżna fejn Gonzi-Pien ukoll ma żammx il-wediet ta' qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Għalna id-dejn ħajkollu jkomplu jiżdied ftit. Imma ħanżiduh biss id-dejn biss b'46 miljun. Biss. Tajjeb. Għaddit l-elezzjoni u d-dejn ma żditx b'46 miljun, tgħidu li żdied b'50 miljun, b'60 le. Minflok żied id-dejn b'46 miljun, żiedu b'247 miljun f'sena waħda biss. Dwar it-taxxi Joseph Muscat qal li pajjiżna huwa t-tieni l-iktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea kollha fejn ogħla l-pis tat-taxxi. Lura il-poplu ħal Power Station tal-BWSC bil-Kummissjoni Ewropea issa tikxef il-pjani tal-Gvern li jrid jerġa' jolli l-kontijiet tad-dawl wara l-elezzjoni ġenerali. Il-Partit Laburista min-naħa tiegħu qed joffri stabbilità u ċertezza. Anke għal dawk il-persuni li fl-elezzjoni li għaddew ma votawx. Kunu intom magħna parti mill-bidla. Nifhem id-diżillużjoni fil-politika. Nifhem li meta wieħed jara il-wedit miksura ta' dan l-aħħar 25 sena il-fiduċja fil-politika u l-politiċi tonqos. Jien personalment u sħabi kollha kommessi illi nuru li tista' ssir politika mod ieħor. Politika fejn. Fid-diskors tiegħu Joseph Muscat irrefera għal ġlied fl-istrixxa ta' Gaza u qal li l-Partit Laburista mhux ser jinsa l-vokazzjoni mediterranja tiegħu ta' pajjiżna u żied li minkejja ċ-ċokontana rridu naraw li ż-żewġ popli jersqu lejn xulxin.